tibda ħidma biex volum li fih kopja tad-dokument tal-għotja tal-George Cross ikun ippreservat. Il-Fondazzjoni Arkivju Notarili ingħaqdet flimkien mal-għaqda Din l-Art Ħelwa sabiex tkompli l-ħidma favur il-wirt storiku tal-Karta f'Malta. Din l-Art Ħelwa għamlet diversi attivitajiet biex tiġbor il-flus għal konservazzjoni ta' dan il-volum oriġinali tal-għotja tal-George Cross. Id-donazzjoni miġbura ngħatat waqt it-tnedija ta' din l-inizjattiva. NetNews kellem mal-President Eżekuttiv ta' Din l-Art Ħelwa, Marija Grazja Kassar. Ħan nisponsorjaw il-restawr ta' volum partikolari. Dawn huma l-atti tal-notar Carmelo Farrugia, kien Chief Notary to Government fin-1942, u fih jinstab il-kuntratt ta' meta ir-re ta' il-George Cross lil Malta. Dan il-volum jirrappreżenta żmien ibes li l-poplu Malti għadda fi żminijiet tal-gwerra b'mod speċjali n-nuqqas ta' ikel li kien hawn fil-pajjiż. Il-volum jikkonsisti wkoll f'bejħ ta' arti bi pjanti impinġin bl-idejn u rikostruzzjoni ta' bini mwaqqaf fost oħrajn. Il-fundatur tal-Fondazzjoni Arkivju Notarili, l-imħallef Giovanni Bonello, tkellem dwar dan il-volum. F'dan il-każ huwa volum pjuttost mhux ordinarju għax naħseb kif spjegat ġat Marija Grazja. Dan sibna li fih il-dokumenti tal-loti tal-George Cross ta' Malta. L-loti tal-George Cross kien moment storiku importanti u determinanti ħafna fl-istorja ta' Malta, meta Malta kien assedjata fit-tieni gwerra dinjija. Il-loti tal-George Cross kien rikonoxximent simboliku tal-kontribut kbir li tat Malta għas-salvazzjoni tad-demokrazija fl-Ewropa. Ix-xogħol fuq dan il-volum jinkludi tindif, tneħħija ta' tiswijiet antiki u tiswija tal-qoxra tal-ispina. Dan hekk kif bħalissa l-volum jinsab f'qagħda ħażina. Fondazzjoni l-ġdida qed tieħu ħsieb li x-xogħol li qed isir tar-restawr, tal-preservazzjoni tal-volumi kollha li hemm tan-nutar qodma din tiġi issir issa b'mod iktar sistematiku, b'mod biktar riżorsi. U din hija l-ewwel darba li qed nikkollaboraw ma' NGO oħra, Din l-Art Ħelwa, magħrufa ħafna, biex dawn se jisponsorjaw ir-restawr ta' volum wieħed, volum minn eluf. Il-George Cross ġie mogħti lill-poplu Malti mir-Re George VI fil-15 ta' April 1942 għal qlubija u perseveranza li wera matul it-tieni gwerra dinjija. Fis-7 ta' Frar 1947 ingħata l-permess biex jitpoġġa rappreżentazzjoni tal-George Cross fuq il-bandiera Maltija, unur li jagħmel lil pajjiżna uniku hekk kif qatt ma ngħata lil pajjiżi oħra.